F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech qal li Malta għandha kriżi kostituzzjonali għax l-eks Prim Ministru u l-eks Deputat Prim Ministru qed jiffaċċjaw numru ta' akkużi fil-qorti. Qal li fl-istess waqt il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ma jridx iwarrab. Qal li dan ifisser li fil-pajjiż hemm min jaħseb li Malta hija tiegħu u fuq in-naħa l-oħra hemm il-bqija tal-poplu. Il-kap tal-Oppożizzjoni tenna li Malta għaddejja minn kriżi infrastrutturali fis-servizz tas-saħħa fl-ibħra u telqa u skart mal-pajjiż. Qal li dan huwa kollu sforz żieda bla kontroll fil-popolazzjoni minn gvern bla viżjoni. Il-Kap Nazzjonalista qal li se jkun qed jiltaqa' mal-membri tal-MCSD biex jifhem dak li qed jinkwetahom u magħhom issir diskussjoni dwar it-triq il quddiem. Dwar l-enerġija Dr. Grech qal li l-pajjiż qed jiffaċċja problema ta' distribuzzjoni għax qal li fl-aħħar 11-il sena ma sarx l-investiment meħtieġ. Sostna li minkejja li l-gvern jgħid li qed inlaħqu mad-domanda xorta kien kostret jikri power station li taħdem bid-diesel. Staqsa x'ġara mit-tieni interconnector u qal li sforz dan in-nuqqas ta' viżjoni lanqas is-servizz bażiku mu qed jasal għand in-nies. Qal li dan jgħottu wkoll għall-qasam tas-saħħa għax bosta qed jitħallew jistennew sigħa twal, operazzjonijiet qed ikunu posposti u qed ikun hemm mediċini u ċilindri tal-ossiġenu nieqsa mill-isptar. Ikkritika n-nuqqas ta' pjanar fil-qasam tat-toroq u akkuża lil Prim Ministru li qed iqarraq għax qal li jaf li ħireġ id-dranaġġ fil-Mellieħa, ix-Xajra u anke f'partijiet ta' San Ġiljan u sfida lil Prim Ministru biex jekk mhux veru jiftaħlu libel. Awgura lil Glenn Mikallef bħala nominat ta' Malta l-Kummissarju Ewropew imma qal li kien jippretendi li l-Prim Ministru jinnomina mara kif warit ix-xewqa l-President tal-Kummissjoni Ursula von der Leyen. Dwar il-pjazza tal-Mostawa qal li l-proġett kien sar mingħajr konsultazzjoni u kien ħoloq problemi f'numru ta' toroq u ddefenda d-deċiżjoni ta' Kunsill Nazzjonalista Mosti biex il-pjazza ma tibqax tingħalaq traffiku kull tmiem il-ġimgħa imma qal li jaqbel mal-Kunsill li jmur għal konsultazzjoni dwar din il-kwistjoni.